Fil-qorti l-avukat ta' Christian Grima, Karl Grech, qal li Grima ma rridx jikkonkludi li kien Muscat personalment li poġġa xi bomba mal-qiegħ tal-karozza ta' Daphne Caruana Galizia jew li b'xi mod tafas xi buttuna li splodit il-bomba. Grima rrid jgħid kif qalet l-inkjesta pubblika li kien il-gvern ta' Muscat li ħoloq jew ippermetta l-ambjent ta' vjolenza u impunità li waslet għal qtil tal-ġurnalista li kixfet xibka ta' korruzzjoni minsuġa mill-2013 il-qudiem. Muscat minnaħa tiegħu qal il-kwistjoni kienet tkun differenti kieku l-kritika ta' Grima kienet inqas diretta leħ fil-waqt li żied jgħid li dak li qal Grima kien malafamanti. Mistoqsi mill-maġistrat jekk hemmx ċans li jintlaħaq ftehim, l-avukat li qal li hemm ċans basta jitneħħa paragrafu mid-dikjarazzjoni ta' Christian Grima. Il-kawża ġiet deferita għat 28 ta' Novembru għal kontroeżami ta' Joseph Muscat. Hekk kif kompla jinstema l-każ ta' Father Luke Seguna, fil-qorti ħareġ li uffiċjal tal-HSBC Bank kien konxju ta' diversi transazzjonijiet li saru mill-kont ta' Seguna għal siti pornografiċi u fil-fatt bata l-Seguna biex jistaqsi jekk kienx ġie mqarraq minn terzi persuni. F'din is-seduta xxed ukoll l-Ispettur Christopher Ellul illi korreġa xi ċifri li taf fis-seduta preċedenti u qal li bejn l-2015 u Mejju li għadda id-dħul totali tas-saċerdot kien ta' kważi €900,000. Ħareġ ukoll li madwar €200,000 minn dan l-ammont ġie depositat fi flus kontanti waqt li 130,000 ġew depositati f'ċekkijiet. L-ispettur żied jgħid l-ammont li ħareġ mill-kont tal-Knisja Parrokjali għal kont personali tiegħu kien ta' ftit inqas minn €6,000. Raġel li tressaq il-qorti wara li l-pulizija skoprew li kellu żewġ passaporti tal-Bangladesh f'pakkett li wasal bil-kurir indirizzat lilu, spjega li suppost kellu jgħaddihom lill-imgħallem biex japplika l-viżas tax-xogħol. Sarker Subo ta' 39 sena mill-Bangladesh, residenti il-Pjetà, tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Monika Vella mill-Ispettur Frankie Sammut, akkużat li kellu passaport ta' xi ħadd ieħor. Supo kien arrestat wara li sejħu l-pulizija waqt ispezzjonijiet fuq immigranti irregolari f'residenza fil-Pjetà. F'dan l-istadju l-qorti wissiet li l-akkużat li l-akkużi kellhom sentenza massima ta' ħabs għal sentejn. Sentenza li kienet ingħatat minn bord ġiet dikjarata nulla b'riżultat li social worker ġiet liberata mill-akkużi li kienet qed taffaċċja. Louise Sherry kienet ġiet sospiża għal 12 xahar minħabba xogħol ta' supervizjoni mhux korrett bl-akkuża tkun li għamlet talba għal microwave li kien għal omma. L-imħallef Wenzu Mintoff iddikjara li kien skada terminu impost fir-regoli tal-proċedura li fis-social worker titressa quddiem il-bord. Il-każ kien beda jiġi investigat mill-Malta Community Chest Fund, iżda Sherry ġiet illiberata wara li l-qorti sabet li kien għadda l-perjodu ta' żmien meta setgħu jittieħdu passi kontrija bil-liġi.